Malta hija ottimista u bir-raġun għaliex għandna gvern li qed jikseb riżultati tangibbli fosthom l-istabbiltà fil-prezzijiet tal-fjuwil, kontijiet orħos tad-dawl u l-ilma, l-eliminazzjoni tal-problema tal-mediċini out of stock u l-investiment tal-gvern u tal-privat fil-qasam tas-saħħa f'Malta u Għawdex. Dan saħħu l-Prim Ministru Joseph Muscat waqt attività politika tlieta filgħaxija fil-Gżira. Il-Prim Ministru saħaq li sabiex jinkisbu dawn ir-riżultati, il-Gvern kellu jieħu d-deċiżjonijiet minkejja li seta' kien ikkritikat għalihom. L-eħfef ħaġa kien jkun għalina illi nħallu l-affarijiet kif ħallewhom ta' qabilna. Li taħsel idejk li tittama li ma tiksera ma' ħadd. Imma fl-aħħar mill-aħħar b'dik id-deċiżjoni jekk toħodha fuq il-konvinzjoni li hija l-aħjar waħda għal pajjiż għal quddiem tkun qed iġġib imbagħad il-frott. Joseph Muscat saħaq li aktar nies se jkomplu jħossu r-riżultat tal-ħidma li qed issir fost oħrajn irrefera għad 9,000 mara li tul ħajjithom ħadmu għal ftit żmien u ma ħallsux bolla u għalhekk ma jirċivux pensjoni. Kien dan il-gvern li mingħajr daqta trombi dawn id-9,000 mara qed jibatilhom fid-dar tagħhom ċekk ta' 100 euro u 200 euro sabiex jgħinhom itejbu il-livell tal-għajxin tagħhom u tal-familji tagħhom. Nies minsejjin għal ġenerazzjonijiet sħaħ illi irnexxielna illi nerġgħu nibdew inqajmuhom fuq saqajhom. Fil-lokalità tal-Gżira ma stax jonqos li l-Prim Ministru rrefera l-investiment ta' 120 miljun euro f'din il-lokalità, proġett li se jkun qed joħloq 400 post tax-xogħol li se jżid il-valur tal-proprjetà fiż-żona. U meta tiġu biex itħallu xi ħaġa lil uliedkom dak li llum jiswa tant kif jispiċċa dan il-proġett, dak il-valur ta' dik il-proprjetà ħadd iżdied u lil uliedkom ħadtuhom dik xi ħaġa aktar minn post fejn forsi ftit nies iridu jmorru, żoni bi problemi soċjali, inti toħloq opportunità, toħloq ix-xogħol, toħloq il-ġid. Il-Prim Ministru appella li kif pajjiżna għandu gvern li jieħu deċiżjonijiet, hekk ukoll il-poplu nhar is-Sibt għandu jieħu deċiżjoni u jivvota fl-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali għal kandidati kollha tal-Partit Laburista. Tidu taraw intom jekk wara li tħabbar ir-riżultat tal-Kunsilli Lokali, tridux tagħtu premju lill-Oppożizzjoni jew vot ta' kuraġġ lill-Gvern. Biex tibgħat messaġġ m'hemmx għalfejn li ma toħroġx tivvota. Biex tibgħat messaġġ titkellem.